Bormla u r-regatta, koppja li la snin maquda f'relazzjoni simbolika li għal-popolazzjoni Bormliża tista' tgħid saret waħda sagra. Relazzjoni li tispikka fil-31 ta' Marzu u fit-8 ta' Settembru kull sena, meta fil-port il-kbir id-dajes tal-pass tas-7 distretti jaqsmu l-baħar sal-Ponta tal-Birgu, kollha bit-tama li jieħdu lura l-ikbar premju, il-palju. Għal xi wħud ir-regatta hija kapitlu magħluq. Iżda f'dawn il-jumejn tas-sena id-demm jerġa' jbaqba u l-passjoni timmanifesta ruħha fid-dmugħ u tbissim. Frankie Kutajer huwa wieħed minnhom, eks qaddief mad-distrett ta' Bormla li ddeskriva r-regatta bħala sport li jagħmlek pożittiv u li jtik l-enerġija. Sport li anki wara li għalaq il-kapitlu tiegħu bħala qaddief baqa' marbut ma' qalbu l-Bormliża. Meta tara din l-atmosfera f'dan il-jum, xi tħoss? Il-jum aħna l-Bormliżi kemm hi u kemm Settembru sa il-Brażil għal-World Cup. Bormla hija hekk. Di parti mill-kultura tagħna l-Bormliżi it-tfal ma jistaqsuk aħna rridu nagħmlu naqtfu. L-emozzjoni tal-eks qaddief sarfet fortuna tajba l-qaddiefa Bormliżi li rebħu l-ewwel tellieqa. Intu tara l-ferħ, l-għaqda, it-tanniq u xi ħadd iwarrab dema li ħarbet għal fuq ħaddejh, ma stajtx ma tħossokx parti mill-familja rebbieħa Bormliża wkoll. L-iktar familja fir-regatta li rat rebħ. Il-palju huwa bħal ma ngħidlu isu twilidlek tifel fil-familja. Il-palju huwa daqshekk li twilidlek oġġett li daħal ġo fik, issa kerbaħt id-dinja fidejk, kważi l-palju. Kutajer qabel li dan huwa sport Malti li għandu jkun sinonimu ma' kull naħa ta' gżiritna. Iżda ma setax jiġħad il-fatt illi r-regatta l-Bormliżi tiddomina fuq il-baħar tal-Port il-Kbir, is-swar li jdawru l-ibliet u l-glorja tal-kottonera innifisha. Aħna l-kottonera naħseb kemm Senglea u kemm il-Birgu ir-regatta ma nċaħdu qatt għax ir-regatta hija parti mit-tradizzjoni tagħna.